Is-startups f'pajjiżna qed jiġġeneraw valur fl-ekosistema ta' 4.2 biljun dollaru Amerikan għal din is-sena. Dan qed joħroġ minn rapport komprensiv internazzjonali magħmul minn Startup Genome, organizzazzjoni ewlenija fid-dinja dwar l-ekosistemi ta' startups. Ir-rapport jipprovdi analiżi fil-fond ta' aktar minn 350 ekosistema tal-innovazzjoni globalment, ibbażata fuq data ta' aktar minn 5 miljun kumpanija. It-13 l-edizzjoni ta' dan ir-rapport turi li pajjiżna qed jiġġenera persentaġġ sostanzjali fil-valur, fi żmien li madwar id-dinja dan naqas b'14% u bekk jipoġġina fost l-ekosistemi bi prestazzjoni qawwija. Punt ewlieni ieħor li joħroġ mir-rapport dwar Malta u li pajjiżna klassifika fit-tielet post fil-kejl li jqabbel l-ammont medju ta' finanzjament relattiv li jirċievu startups. Dan jindika li startups Maltin qed jiżguraw termini ta' investiment kompetittivi. L-inizjattivi msemmija fir-rapport jinkludu l-allokazzjoni ta' fondi tal-Baġit Nazzjonali għall-Identità Diġitali. Ir-rapport jinnota wkoll il-pożizzjoni ġeografika ta' Malta, is-sħubija fl-Unjoni Ewropea u l-iżviluppi riċenti fil-politika, inkluż fond ta' kapital ta' riskju appoġġjat mill-Gvern ta' 10.7 miljun dollaru Amerikan jikkontribwixxu għall-appell tagħha għal startups u investituri internazzjonali. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi, Silvio Xkembri, tenna li l-inklużjoni ta' Malta fir-rapport ta' din is-sena tirrifletti l-maturità u r-reżiljenza li dejjem jikbru fl-ekosistema ta' startups f'pajjiżna. Mibni fuq aktar minn 10 snin ta' għarfien espert indipendenti fir-riċerka u l-politika ta' Startup Genome u mmexxi minn konsorzju ta' rappreżentanti li jkopru aktar minn 65 pajjiż, ir-rapport jipprovdi analiżi rikka fid-dejta tal-attività tal-startups u x-xejjiet ta' investiment.